F'ħażabbar Joseph Muscat fakkar li l-Gvern nefa' 400,000 euro f'konsulenzi fuq ir-rotot ta' trasport pubbliku li ħafna minnhom ingħataw lil kandidati nazzjonalisti. Fl-aħħar sigħat reġa' tħabbar tibdil drastiku f'dawn ir-rotot u għalhekk li l-Gvern huwa fid-dmir li jġib lura dawn l-400,000 euro. 48 siegħa biss qabel ma tħabbar dan l-aħħar tibdil, il-Gvern stess ħareġ jiftaħar lin-nies li jużaw tal-linja żdiedu b'22%. Iżda wara sar magħruf li dawn kienu jinkludu nies li qed ikollhom jaqbdu aktar minn karozza waħda. Waqt li saħaq li l-falliment fit-trasport pubbliku biddel għallar il-livell tal-għajxin ta' ħafna persuni, il-mexxej Laburista staqsa min se jġorr ir-responsabbiltà għad-deċiżjonijiet żbaljati li ttieħdu. Imma fl-aħħar mill-aħħar aħna għalina jgħid Xostingat, jgħid Manuel Delija, aħna lilna persuna waħda responsabbli hemm mill-fjask tal-karozzi tal-linja u dik il-persuna hija Lawrence Gonzi responsabbli direttament. Il-Prim Ministru ma jistax jibqa' jinħebba lanqas fil-każ tal-allegata korruzzjoni fil-privatizzazzjoni tas-Super Yachts. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Ministeru tal-Finanzi minkejja li kellhom qudiemhom dawn l-akkużi serji baqgħu ma resqux il-każ lill-Pulizija. Tonio Fenek investiga l-każ huwa u qal li ma sab xejn ħażin. Il-mexxej Laburista qal li l-Pulizija bdiet tinvestiga biss wara li l-każ tqajjem minnu fil-Parlament u issa qed jirriżulta li hemm persuna li mbdew proċeduri kriminali kontra tagħha. Staqsa kemm kien ikun aktar faċli xogħol il-Pulizija kieku l-każ kien referut ilha mill-ewwel u x'tip ta' evidenza seta' tinqeredet sakemm il-Pulizija bdiet tinvestiga. Għalhekk Tonio Fenek issa jrid iġorr ir-responsabbiltà politika. Ta' dan kollu barra l-Ministru tal-Finanzi jekk ikompli jipproteġih huwa mill-ġdid responsabbli Lawrence Gonzi li ma jistax jistaħba wara subajh. Joseph Muscat qal ukoll li l-Prim Ministru ma jistax jibqa' jistaħba fuq dikjerazzjoni mill-aktar gravi li saret fl-inkjesta dwar il-każ ta' Cyrus Aingerer. L-imħallef imqabbad mill-Gvern qal f'din l-inkjesta li ma jistax jeskludi li l-Pulizija ħaffet il-proċeduri fil-qorti kontra Aingerer hekk kif dan iddeċieda li ma jibqax fil-Partit Nazzjonalista. Dikjerazzjoni bħal din jekk ma tinkwetax lill-Prim Ministru li tinkwetani ħafna, saħaq il-mexxej Laburista Joseph Muscat.